Qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali, il-Partit Nazzjonalista għall Smart City kien l-akbar investiment li qattra pajjiżna minħabba l-eluf ta' impjiegi li ser joħloq. 5 snin wara li saru dawn il-wedi, dan il-proġett kull ma ħoloq huwa bini mingħajr ma rrenda lanqas impjieg wieħed. Fl-14 ta' Marzu 2007, il-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech wieħed li bil-proġett ta' Smart City ser jinħolqu aktar minn 7,000 impjieg. Dan il-proġett, Mr. Speaker, sa joħloq kontratwalment 5,600 impjieg. Effettivament l-istima ta' KPMG iktar realistika qed jgħidu li taqbes is-7,000 bħala impjieg. L-istess Ministru kien anke ddikjara li bi Smart City il-Gvern kien ser jirnexxielu jġib fit-tmiemu id-deficit fil-finanzi pubbliċi u jibda jagħmel surplus. Sa jħalli wkoll bi kbir impatt pożittiv ħafna fuq il-finanzi tal-pajjiż, mhux biss dal-pajjiż innaqsu d-deficit u naħħu d-deficit, imma l-mira tagħna illi s-sostenibilità finanzjarja nġibuha wkoll li jkollna surplus fil-budget tal-Gvern naslu għaliha wkoll. Aktar minn 5 snin wara li saru dawn il-wedit, l-eluf ta' impjiegi mweda bil-proġett ta' Smart City baqgħu ma nħolqu qatt. U fit-tmiem ta' din il-leġislatura, il-Ministru Tonio Fenech li għamel dawn il-wedi qal li l-proġett qed isir għax hemm il-bini tiela. Fl-14 ta' Marzu tal-2007 tkellem dwar il-proġett ta' Smart City. Qed li dan il-proġett se joħloq 5,600 impjieg kontratwalment. Effettivament l-istima iktar realistika tal-KPMG hija li l-impjiegi hemmhekk se jaqbżu is-7,000 komplejt titkellem fost l-oħrajn qed li l-istima hi li fl-ewwel sena ta' operazzjoni fl-2008 l-impatt fuq l-ekonomija tagħna jkun ta' madwar 10 miljun lira Maltin dak iż-żmien. Imma gradwalment qed inti jibqa' tiela biex sas-sena 2018 l-impatt ikun tal-fuq minn 230 miljun lira Maltin fis-sena. Ma nix għalfejn ngħidu li dawn il-previżjonijiet ma ntlaħqux xejn affattu fil-verità. Allora xi kredenzjali għandek inti biex issa tipprova tiskredita dak li qed jgħid il-Partit Laburista. Jekk tmur ftit mill-Belt Valletta u tħares fejn minn ħdej il-Mediterranean Conference Center tara l-Smart City tiela. Il-proġett qiegħed isir. Il-proġett qed isir mis-settur privat, ma jmexxihx il-Gvern.